It-tlieta fil ħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żar il-lukanda Intercontinental f'San Ġiljan. Hemmhekk huwa kien mill -uh mis-sidin Kevin De Cesare, u Ian De Cesare flimkien mal-General Manager tal-Lukanda, Giuseppe Vincelli. Joseph Muscat żar diversi partijiet tal-Lukanda u ltaqa' ma' diversi ħaddiema li jaħdmu f'din il-Lukanda. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat għal li gvern ġdid se jkun qed l-appoġġ kollu meħtieġ lill-stakeholders fil-qasam turistiku. Għalli minn kjellin numru ta' turisti zdit, jem bżon li t il-profitabilità tal-lukandira. Spiega kif gvern ġdijt sejkun għetjajn biex din t-zdit bil il-kontijiet tad d-dawl b'medja ta' 25% u tal-ilma 5 Għakunu għed n-insidu il-profittabilita ta' dawn il-postijiet ta' xol u għallura jfisser li l-postijiet ta' xol ta' isiru jisiru iktar sejf u jizdiru postijiet ta' xoll ta' Dan huwa il-mod ta' kif nejnu l-industrija ta' turizmu. Semmaw koll l-importanza li għandhom fil-qasam turistiku l Malta kif koll l-low-cost carriers ma dawn imbat in aspejjes li kunu tapisa l-industrija li l-kollu ma parti mill l-strategija ta' gvern ġdijt biex imex il qoddim l-industrija ta' turizmu. F'kommenti li l one News il-General Manager Giuseppe Vincelli għalli fil-qasam ta' turizmu jem proposti fil-roadmap ta' gvern ġdijt għal snin li ġejjin Marbuta, ma there are a lot of interesting things that in in the program that I have read, and some of them are going to be extremely linked to the future of the tourism. So it is important that we continue working together in order to achieve those because there are areas where the government has a responsibility and has to take ownership and there are areas where the private entities have responsibility, etc. So it's nice to, to work together, to have the same vision, because that is the only way to succeed, particularly in Malta, where tourism has a big say in the GDP of the country. Il-Lukanda Intercontinental timpiega madwar 400 persuna u to opera l-madwar 10 snin f'pajizna. Akkumpanjaw li l-mesċej laburista f'din iż-żjara il-kandidati Jose Herrera, Joe Debono Grek, Carmen Uvella u Edward Cicluna.